Kollox idur mal-ħin ta' 3 ta' wara nofsinhar. Fi 3 ta' wara nofsinhar taqbad ħwejġa u tlebbet il-barra. Fejn sejra? Waħedha jew ma' xi ħadd. Żewġa ma xtaqx titlaq, jew għall-inqas mhux qabel ma jkollhom l-aħħar ċena flimkien. Kollu minħabba dak li se jiġri l-għada fit-3. Il-produzzjoni teatrali bl-isem ta' fit-3 se tiġi ppreżentata fl-Ispazju Kreattiv il-Belt bejn il-ġimgħa 31 ta' Marzu u s-Sibt 8 ta' April. Joseph Gallia, koordinatur u kodirettur ta' din il-biċċa xogħol artistika, spjegalna li l-fatt li l-isem tagħha jiffoka fuq il-ħin ta' 3 ta' wara nofsinhar minnu nnifsu joħloq rabta mal-mewta ta' Kristu fuq is-salib. Apparti minn hekk anki l-kunċett tal-aħħar ikla jorbot mal-aħħar ċena li Ġesu kellu mal-Apostli. L-ikla hija parti importanti f'dan ix-xogħol teatrali li tfakrek ukoll fl-aħħar ikla, però hija l-aħħar ikla ta' dan il-missier li jixtieq jagħmel mal-familja tiegħu, s'intendi. Għaliex l-għada fit-3 jkun hemm sitwazzjoni se tinħoloq din il-familja però wieħed imbagħad ikun jaf jekk era dan ix-xogħol. U hija missa l-mami mhux qiegħda hawnhekk hu, il-mami qiegħda xogħol mhux se tkun taf. U jekk tistaqsini. Huwa kompla jgħidilna li bħala direttur irid jassigura mhux biss li x-xogħol ikun ta' kwalità għolja, imma wkoll li jolqot il-faxex kollha tal-udjenza minn dawk li jħobbu t-teatru għal dawk li se jattendu minħabba rabtiet li l-produzzjoni għandha mal-ġimgħa l-kbira. Tkellimna wkoll ma' Carlos Farrugia li se jkun qed jagħmel il-parti tal-missier f'din il-produzzjoni filwaqt li flimkien ma' Joseph Gallia jiddereġi. Huwa spjegalna l-isfidi li l-familja f'din il-biċċa xogħol tgħaddi minnhom, sfidi li l-kol kemm aħna nesperjenzaw f'din id-dinja tant maġla u teknoloġika. Huwa karattru relevanti ħafna ovvjament kulħadd għandu familja, kulħadd huwa parti minn familja u dawn is-sitwazzjonijiet ovvjament ħadd iltaqa' magħhom ġifieri in-nies ħajassoċjaw ħafna ruħu mal-karattri kollha li ħajinterpretaw f'din il-produzzjoni li huma 4 karattri. Kodna għala għajnejja. Inħares il-fuqek kara u kod noqgħod nimmaġinak u naħseb kif se tkun meta titwieled. Anke l-ħolom bik kont. Kif jekk ma kontx taf kif nidher? U jekk kon noqgħod nimmaġinakux. Kif kont immaġinani? Kif jinelhom? Ħanara, dulli waħda, ħanara. Mhux eżattament, la mhux li kont immaġina.